Il-problema tinsab kull imkien laqqas tissogra tibgħat lil uliedek jixtru ħobża x'jiswa li tiddiskuti u ma tieħu ebda azzjoni ninsabu mdejqin bis-sitwazzjoni. Dawn kienu biss uħud mill-kummenti li spikkaw fuq Facebook fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela wara li pubblika ritratt tal-laqgħa li kellu mas-sindki tal-Marsa u tal-Ħamrun. Ir-reazzjoni tan-nies kienet waħda ta' kollha persuni jgħidu li għalxejn għamel din il-laqgħa għax il-gvern rasu fir-ramel u mhux jisma' lill-poplu. Dan fil-waqt li oħrajn sqarrew illi jaqblu mal-proposta li ressaq il-Partit Nazzjonalista li min jikser il-liġi ikun deportat lejn pajjiżu. Persuna oħra saħqet l-awtoritajiet mhux jagħtu każ tal-problema tas-sigurtà f'pajjiżna buħud jgħidu li l-pulizija m'għandhomx biżżejjed riżorsi u allura għandha tingħata għajnuna anke mill-Forzi Armati ta' Malta. Fil-kummenti issir pressjoni biex isiru aktar rondi bil-lejl biex min jgħix fil-Ħamrun u f'lokalitajiet oħra ikollu serħan tal-moħħ. Saru appelli biex il-gvern jagħti każ żoni oħra bħal Ħalluqa, San Pawl il-Baħar, Buġibba u l-Qawra fil-waqt li oħrajn qalu li l-problemi sanki waslu għawdex bil-bajja ta' Marsalforn saret mekka ta' abbuż. Il-laqa ta' Abela fil-Kunsill Lokali tal-Ħamrun inżammet mingħajr ma kienet infurmata l-medja fil-waqt li sa issa dak li kien diskuss baqa' mistur. Is-sibt li għadda Robert Abela deskriva s-sitwazzjoni fil-Ħamrun bħala ġungla madankollu ma offra l-ebda soluzzjoni biex l-isfidi li tkun hemm f'dawk l-akwati jiġu indirizzati.